L-imħallef Miriam Heyman hija l-persuna li qed tissemma għal kariga ta' prim imħallef. Dan wara li komplew id-diskussjonijiet bejn l-oppożizzjoni u l-gvern dwar il-ħatra tant importanti tal-prim imħallef kif il-ħamis filgħaxija f'kummenti li tan il-ġurnalisti Roberta Bela qal li ġie propost isem ieħor għal din il-kariga. L-isem ta' Miriam Heyman ġie preżentat waqt li qal il-Prim Ministru kellu flimkien mal-Ministru Jonathan Attard u x-Shadow Minister Joe Gilliam fejn jidher li d-diskussjonijiet kienu pożittivi. Bħalissa Market għadu jservi fl-irwol ta' prim imħallef minkejja li hu issa laħaq l-età tal-irtirar. Il-Partit Nazzjonalista ilu sa mill-bidu ta' dan il-proċess li preżenta ismijiet ta' persuni validi u Alex Borg baqa' jappella biex issir diskussjoni matura fuq din il-ħatra. Lura fil-5 ta' frar fuq talba tal-kap tal-Partit Nazzjonalista Alex Borg, il-President ta' Malta Miriam Spiteri Da Bono kienet sejħet kemm lill-Prim Ministru kif ukoll il-kap tal-Oppożizzjoni biex dawn ikomplu bid-diskussjoni. Din is-saga sħiħa żviluppat wara li l-Prim Ministru baqa' stinat bl-isem li rid hu għall-Prim imħallef minflok dal f'diskussjonijiet serji mal-Oppożizzjoni. Dan meta kien jaf li għal din il-kariga jeħtieġ konsensus parlamentari.